3 persuni żewġ irġiel u mara ġew arrestati waqt rejd kbira droga li seħħ ftit tal-Ħinilu f'Tal-Pjetà. F'dan ir-rejd kienu involuti pulizija mill-iskwadra ta' kontra droga u dawk tal-Special Intervention Unit li jagħmlu l-assalt inizjali fuq l-appartament li jinsab fl-ewwel solar. Sorsi ta' One News qalulna li waqt dan ir-rejd instabet ammont ta' droga fl-appartament fl-ewwel solar bis-swit ħanut tal-Kotba, madankollu l-ammont misjub għadu mhux stabbilit. Filmati miġbuda minn One News juru li l-pulizija jużaw xi jofda sabiex setgħu jiftħu xi aperturi li kienu mbarrati bil-ħadid. Xhieda fuq il-post tar-rejd qalulna li fis-sija u l-ħin semmew bħal splużjoni fil-waqt li xammew riħa ta' gass. Fil-fatt ftit tal-ħin wara waslu wkoll membri tal-Protezzjoni Ċivili mit-taqsima tal-ħażmat u ekwipaġġ ieħor mill-istazzjon. Sorsi tagħna qalulna wkoll li dawn issejħu fuq il-post hekk kif waqt ir-rejd intuża xi tip ta' gass ta' dmuħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.